Jista' jkun li min tal-parir li l-oppożizzjoni biex tressaq mozzjoni fil-Parlament kontra l-Gvern Laburista ma jaf x'inhu jagħmel. Dan qalu ħadd ħlief Simon Mercieca, bniedem qrib ħafna ta' Simon Busuttil, tant li kien wieħed mill-awturi tar-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjoanlista. Il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern Laburista mresqa mill-oppożizzjoni se tkun diskussa nhar it-Tnejn fil-Parlament. F'artiklu ta' opinjoni fuq sit elettroniku il-mozzjoni rċiviet kritika ħarxa minn Mercieca, tant li jsejħilha żball kemm fuq livell politiku u anke fuq livell tattiku. Jgħid imbagħad li huwa pass li mhux għaqli. Jgħid li meta wieħed jitlob sfiduċja fil-Gvern ikun qed ifittex li jitfa' lill-Gvern u lill-pajjiż fi kriżi politika. Simon Mercieca fakkar li Gvern jitla l-5 snin u għandu jiggverna għal 5 snin. Iżid b'dawn il-kliem preċiżi. B'din il-mozzjoni l-oppożizzjoni qed tgħid lill-Ministri kollha li huma mhumiex qed jagħmlu xogħol sew u qiegħda tisfiduċjahom. Issa rridu nkunu onesti u ngħidu li hemm ħafna ministri li qed jaħdmu u jagħmlu xogħolhom tajjeb. Joħroġ għalhekk li bemilu Simon Busuttil qed jirnexxielu jiġbed kritika ħarxa anke minn dawk l-aktar qrib tiegħu bit-tattika negattiva tiegħu qed tinbet firda fi ħdan niesu stess.